korrespondenza permezz tal-email pubblikata fil-ħarġa ta' The Times ta' tnejn, il-professur tal-Malti, ħassib u awtur Oliver Friggieri, u l-istudjus u awtur Dr. Mario Vella jiddiskutu l-andament tal-kampanja elettorali u l-kwalitajiet tal-mexxejja politiċi. Fost oħrajn il-professur Oliver Friggieri jitkellem dwar il-kwalitajiet tal-mexxej laburista Joseph Muscat. Il-professur Friggieri jgħid li blażla ta' Joseph Muscat bħala mexxej il-Partit Laburista solva l-kwistjoni ta' tmexxija tiegħu b'serenità u baqal. Joseph Muscat kien il-persuna tajba biex isir mexxej laburista fi żmien tajjeb. Il-professur Friggieri jżid li Joseph Muscat għandu s-saħħa tal-konvinzjoni. Fl-istess ħin għandu l-ħila li jikkomunika messaġġi differenti lill-udjenzi differenti mingħajr iżda qatt ma jinsa illi l-elettorat huwa wieħed. Waqt li jiddeskrivi lil Joseph Muscat bħala mexxej frisk u modern, il-professur Friggieri jżid illi l-bidla f'pajjiżna taf mhux biss tkun tajba iżda wkoll meħtieġa għal kulħadd, inklusa l-persuni fit tmexxija tal-pajjiż. Il-professur Friggieri jikkonkludi lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi huwa l-aħjar avversarju politiku ta' Joseph Muscat.